Kien it-23 ta' Settembru tal-2013 meta t-tananniet immexxija minn Filip Kirkop irħewla lejn il-Palazz Presidenzjali b'talba lill-President ta' Malta dak iż-żmien George Abela sabiex titwaqqaf il-Fondazzjoni Nannit Malta taħt il-patroċinju distint tiegħu. L-istess fundatur Filip Kirkop elabora magħna dwar ħidmet il-fondazzjoni fost in-nannit tagħna. Minn dakinhar ma ħareslix lura u bdejna norganizzaw attivitajiet soċjali, attivitajiet ta' anzjanità attiva u l-iktar importanti hu li nġibu fuq fom in-nannit tagħna li xi kultant ikunu mweġġajn għax ikunu mċaħda milli jaraw lin-neputijiet tagħhom, imma aħna nippruvaw nġibu tbissima fuq fomhom u anke naħsbu f'dawk li huma vulnerabbli li huma waħedhom fid-djar tal-anzjani jew jgħixu fid-djar waħedhom. Iridu nindirizzaw is-solitudni għaliex hija pjaga fost in-nannit tagħna li jħossuhom waħedhom mitluqin u xi kultant anke sfortunatament niddejja ngħidha imma hija realtà li jkunu abbandonati anke mill-familjari tagħhom. Jum il-fondazzjoni tfakkar f'nhar il-5 anniversarju l-ħadd filgħodu b'mixja fit-toroq prinċipali tal-Belt Valletta. Din bdiet fl-10 ta' filgħodu minn Pjazza Kastilja u ntemmet fi Triq Repubblika quddiem il-binja tal-Parlament. Moto Guzzi Malta Club offrew rikba bil-muturi lill-anzjani madwar il-belt din il-mixja li kienet animata mill-banda tal-First Army Scout Group. Preżenti għall-attività kien hemm bosta nannit fosthom il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Anzjanità Attiva Marija De Guara li tkellmet magħna fuq liġi li din il-fondazzjoni qed titlob li tiġi emendata. Waħda mill-iktar affarijiet li l-hom sena kważi jisħu fuqha huwa li jixtiequ li l-Parlament Malti jirranġa l-liġi ħalli nepotijiet li jkun hemm xi problemi fil-familji mhumiex jitħallew jaraw in-nannit ikollhom dritt biex jaraw il-nepotijiet tagħhom rispettivament tal-problemi li hemm. Din il-petizzjoni se tiġi mresqa tnejn fil-Parlament f'sessjoni speċjali għan-nannit. Marija De Guara temmet tappella lill-Gvern għal sforz akbar biex jintegraw l-anzjani kollha fis-soċjetà. Sfortunatament għadna lura ħafna biex naslu għal punt fej in-nannit jew anzjani għax kollu ħafna minn nannit ikunu anzjani jibqgħu iħossuhom parti mill-komunità, parti mis-soċjetà billi jagħtuhom ċans f'daw l-active aging activities.